Is-Segretarju Parlamentari NDLU jidher li mhuwiex konxju bin-nuqqas ta' sigurtà li qed tinħass fit-toroq ta' pajjiżna bħalissa. Da minkejja d-dikjarazzjoni li għamel Robert Abela aktar kmieni din il-ġimgħa. Il-ġimgħa filgħodu Net News saqsa lis-Segretarju Parlamentari NDLU dwar kwistjoni tas-sigurtà fit-toroq u f'diversi żoni ta' pajjiżna. NDLU għalinna li skontu ma jħoss li hawn żieda ta' kriminalità fit-toroq tagħna u insista li m'hemmx lok ta' allarm. Inti inkwetat fuq is-sitwazzjoni inti jew le? Ma kenniex xi allarm, xi rise kbira fil-crime, ġifieri iva dan l-inċident dejjaqni ħafna. Meta mistoqsi jekk hemmx pjanijiet sabiex tiddaħħal aktar sigurtà fit-toroq Maltin, NDLU ħarab milli wieġeb din id-domanda, konferma li l-gvern m'għandu ebda soluzzjonijiet għal din ir-realtà. Din it-tema kontroversjali spiċċat diskussa fuq livell nazzjonali wara diversi każi koroħ li segwejna fl-aħħar ġimgħat, fosthom il-qtil ta' Pelinkaja fil-Gżira kif ukoll il-każ ta' grupp ta' żgħażagħ li ġew aggrediti fil-Belt Valletta. Ġew arrestati, tresqu l-qorti u semm il-proċess li huwa wieħed ġudice. Però hemm xi pjanijiet sabiex tindirizzaw is-sitwazzjoni tan-nuqqas. Ġew ġibtek, grazzi. Fil-bidu ta' din il-ġimgħa l-Prim Ministru Robert Abela stess qal li ma jafdax li t-tifla tiegħu weħida l-belt għalkemm xorta ma offre ebda soluzzjoni sabiex tkun indirizzata din il-problema li qed tikkawża ansjetà kbira fil-familji.